Hija l-ewwel darba li jiena qed nagħmilha waħdej bħala artista fuq dan ix-xogħlijiet għax soltu dejjem nidħol ma' xi artisti oħrajn. Edha fantasy in yarn bħala isem għaliex għandi kombinazzjonijiet ta' metodi differenti li fiha jidħol in-newl jew il-weaving kif tafuh, il-makrame li hija sena tradizzjonali qabel in-newl u anke l-bizzilla li jiena ħloqt l-antik mal-modern fija din is-sena. Barra daw iż-żewġ tnajja, jien għandi wkoll is-sena l-oħra li hija nsibuha bħala l-komohimo li nagħmlu l-kurduni tal-qassisin. Barra minn kurduni jien aħloqt li nagħmel affarijiet utli għad-dar u għall-bżonnijiet tal-persuna. Jiena waħda li jien nagħmel dawn ix-xogħlijiet minn meta kellna għandi l-età ta' 5 snin mal-mama, mat-tziet u man-nanna. Allura din il-ħaġa hija tant ġofija li noħloq l-affarijiet li kkombinajt it-tliet snajja flimkien. Daw it-tliet snajja jiena kkombinajthom għal modern barra li huma snajja tradizzjonali. Peress li jiena nagħlem dawn is-snajja l-iskola mal li long learning u nagħlimhom ukoll fl-iskola tal-arti, nagħlem kemm l-itfal u kemm l-kbar. Bħala etajiet, jiena irrid bil-fors noħloq disinni ta' kull darba u anka disinni biex minn sena għall-oħra jiena ħajja l-istudenti jibqgħu jiġu għal biex jitgħallmu daw is-snajja. It-tfal jiena nagħmlhom affarijiet utli għalihom, brazzoletti, ktajjen, basktijiet, ċontorini u anka kull ma jridu huma. Pereżempju dan il-wiċċ ta' Kristu li għandi warajja, nagħmel l-arma jekk minnu jħobb jagħmel teams tal-futbol, l-arma tal-Milan nistgħu naħdmuha kemm bin-newl u kemm bil-makramea. Ġifieri irid noħloq id-disinni għal kull persuna adattat li jkunu jridu huma stess. Unika l-ewwel darba u esibizzjoni unika għal Malta u għal Għawdex għandkom l-opportunità li ħad tiġu fi żmien il-Karnival hemm ċans li jiġu ħafna iżjed Maltin u turisti ħloqta dan iż-żminijiet biex kemm il-persuni ngħid ma tintilifx u għans li jkunu qegħdin f'Għawdex ikunu jistgħu jiġu jarawha. Dina qiegħda l-esibizzjoni qiegħda fil-Banka Ġuratale għaw fiċ-ċentru tar-Raba ta' Għawdex għandha miftuħa sa 8 ta' Marzu. Tkun kull jum anka fil-weekends, is-sibt u l-ħadd. Jiena għalija għandi kemm fuq il-newl għandi anka esibizzjoni minn jiġi jara jkun jista' jitkellem u jara fuqha. Fuq it-tila tan-newl artista Mary Rose Awċija, artista oħra li tpitter din u ħolqot ukoll disinni fuq it-tila tan-newl. Ġurnata dawn ix-xogħlijiet huma kollha importanti narhom fil-ħajja tagħna, importanti ħafna għaliex bħalma x'in tiġu taraw kif qed tisemgħuni ngħidu qegħdin taraw warajja wkoll affarijiet huma affarijiet biex iżżejjem bihom fid-dar. Biex inti toħloq il-bżonn li għandek int, jiena ngħinek toħloq il-pattern li trid int. Jekk inti trid tagħmel purtiera, tista' tagħmilha, jekk inti trid tagħmel dojlera għad-dar, jekk inti trid tagħmel lampshade, jekk inti trid tagħmel mural għal mal-ħitan. Basket biex tużaħ bħala handbag, kull ma trejt dan ix-xogħol huwa jista' jsir. Jekk inti ma tistax tagħmel waħdek jekk tiġi għal courses, jiena nkun nista' ngħinek toħloq id-disinn li trid int. M'hemmx diffikultà.
kemm fil-makrame, kemm fil-newl u kemm anke ħabba l-lazzijiet tal-kurduni aħna nafuha. Da żmien dawk il-lazzijiet tal-kurduni li kien isir l-antiki il-kurduni tal-qassisin ngħidulu aħna, jiena ħloqt li inti minnu tista' tagħmel anke brazzoletti u ktajjien. Li hija fil-fatt illum insibuha sena magħmula fil-modern jewelry crafts li inti minnhom qed toħloq bil-kotin. Iż-żejt miegħu il-perli li trid int perli disin noħolquh flimkien u nġibuha adattata għal kull persuna li tkun trid tgħin. Jekk wieħed jiġi interessat wara l-esibizzjoni li xi darba jkun lejn għawdex u jiġi jara x-xogħol isir jew inkella forsi jitħajr li jkun irid xi ħaġa, dan ix-xogħol tistgħu tarawh għar-rabat għawdex Bright Eyes Dun Palm Mikallef Street, Rabat. Pala telefonat, telefon 21552907, pala mobile 79552907. Jekk anke il-bżonn tal-email, illum nafu aħna li fuq il-computer bl-email jintuża ħafna, alda.handcrafts@gmail.com. Jiena nieħu pjaċir li qabel ma tiġu biex taraw il-workshop li intom tikkuntattjawni peress li jiena filgħodu nagħlem u anke fil-għaxija ġieli jkolli l-courses, allura wieħed nieħu pjaċir li jagħmel appuntament biex iżjara ma tintilifx u ma tiġux diżappuntati intom.